Għaddej ġmielu x-xogħol f'San Ġwan fuq faċilità ġdida għas-Servizz Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm, tessuti u ċelloli staminali. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela żar ix-xogħlijiet li qed jitwettqu mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi flimkien mas-Servizz Nazzjonali għat-Trasfużjoni tad-Demm bħala parti minn proġett illi se jara faċilità ġdida għas-Servizz Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm. Il-faċilità mistennija tilqa' diversi rekwiżiti inkluż servizzi ġodda. Iċ-ċentru l-ġdid se jiżgura tkomplija ta' servizzi ewlenin attwali filwaqt li appoġġja l-introduzzjoni ta' servizzi ġodda li għandhom jippermettu l-iżvilupp ta' strateġiji terapeutiċi ġodda bħal laboratorji għall proċessar tad-demm, it-testjar tad-demm, mikrobioloġija u kontroll tal-kwalità kif ukoll faċilitajiet li jippermettu manipulazzjoni ta' ċelloli. Dan huwa proġett ta' 30 miljun euro. 25 minnhom mir-Recovery u Resilience Fund fondi Ewropej. Aħna qed nistennew li dan il-proġett jitlesta u jiġi handed over l-aħħar quarter tas-sena li ġejja. Is-servizzi l-ġodda se jinkludu wkoll faċilitajiet ta' tissue typing, servizzi bankarji ta' ċelloli staminali u tal-mudullun. Tissue typing jintuża biex iqabbel pazjenti u donaturi għat-trappjanti tad-demm tal-mudullun jew tal-kurdun. Il-Ministru Joe Etienne Abela spjega li l-introduzzjoni ta' dawn is-servizzi ġodda se jikkumplementaw l-isptar tal-onkoloġija u jġibu fit-tmiemhom il-ħtieġa li wieħed isiefer għal kura meta jkun għaddej minn kimoterapija intensiva jew trattament radjoloġiku li jeħtieġ li jkun appoġġjat minn trappjanti ta' ċelloli staminali.